Deputati Xhar. Is-sejħa ħarija il-mulejja f'jagħmilha meta u x'ħin u kif irid imma dejjem għal-ġid tagħna. Ma l-aħbar tal-mewt ta' Kristin fuq il-mezzi soċjali dew terġin kull xorta ta' kummenti sbieħ dwarha. Ma kienx possibbli li tlaħaq magħhom biex taqrahom u tiggustahom kollha kemm huma. Kienu kollha kummenti pożittivi. Nejt għalija grazzi huwa hekk f'qalbi ma xukru titkellmu miegħi. Żgur li l-mulejja li sa mhix periklu akbar mhix sitwazzjoni għar.